Fi żmien ta' bidla bejn spring u summer, ħafna nies jgħaddu minn xokk. Jgħaddu minn qata illi jgħidu hawn aħna, ħanibda nilbes il-ħwejjeġ tas-sajf. U qed nara pereżempju l-Batwings, u qed nara xam ħirex mill-ġemp, u qed nara pereżempju iċ-ċin isu għandi tliet geddu meta u flok m'għandi wieħed isu għandi tlieta. U ħafna nisa, u nista' nifhem ħafna mhux nisa biss ma speċjalment nisa jisu għax normalment insibu li huma aktar konxi ta' dera, jaqgħu ħażin u jaqgħu ħażin ħafna. Issa, għandek żewġ tażliet inti. Illi jew tipprova tattih dik iċ-ċertu nervi u dwejjaq li għandek tipprova titfih. Mela immaġnaħ fjamma, għalhekk anke semmejtu hekk il-video. Immaġnaħ fjamma li qed tipprova tattiha inti, tipprova tatti x'tifhem li mhux qegħdem, tipprova taljena rasek u tektek bil-mobile biex tinsa, jew inkella n-nies jistidnuka xi cocktail party u tgħidilhom li għax pereżempju qiegħda bis-cycle jew għax għandek uġigħ ta' ras, tipprova taħbiha. Dik il-fjamma tipprova tħallija fejn ħadd ma jara. Jew inkella għandek l-għażla l-oħra li tgħid dik il-fjamma li tant qed taħraqni għax jgħidu kif inhi, ħafna minnha jkunu maħruqin ta' żmien, maħruqin għax m'għandix nilbes, maħruqin għax qed nidher imbaċċa, maħruqin għax ħanistħi, maħruqin għax sħabi forsi qed jidhru aħjar ftit minnhom, eċetera. Dik il-fjamma tista' inti tuża biex tagħmel bidla. Għajt mela jiena dal-ħruq li għandi llum ħanużah biex nieħu azzjoni, biex jiena llum nibda niskopri fejn nista' mmur, biex nibda naħħi x-xaħam, biex nieħu pjaċir, biex ngħid kelma bħali ma' dawk in-nisa illi forsi għadhom ħajibdew issa jew kif bdew, biex jiena anke jkolli min jimbuttani u jikkoreġini. Tajjeb, u apparti minn hekk l-importanti li mhux ġast tfittex fejn se tmur u x'se tagħmel, imma li taqbad dak il-mobile, jew taqbad dak l-email address, jew taqbad dak il-Facebook page u tibgħat messaġġ biex inti tagħmel appuntament jew inkella biex tibda xi programm partikolari. L-għażla fidejk, tħallix dik il-fjamma tintefa' għax ħajbqgħu jgħaddu xhur wara xhur, dejjem forsi dik il-fjamma qed tikber għax iktar inti qed tinħaraq u forsi għax inti anke aktar diżappuntata bik innifsek u jekk ma tibqa' tagħmel xejn, l-affarijiet mhux se jibqgħu kif inhuma ta' jistgħu biss jiggravaw ma nafx taqbilx miegħi. Ħu azzjoni u dik il-fjamma uża favorik. Jekk nista' ngħinek b'xi mod, kellimni u ħanitolbok li dan il-video tagħmlu like u share ħalli kemm jista' jkun jarawh nisa bħalek illi llum ma jafux se jagħmlu forsi b'dik il-fjamma. Niltaqgħu.